Negozjati fuq livell Ewropew fil-Kunsill tal-Ministri tas-Sajt f'Diċembru li ġej jafu waslu għal deċiżjoni li tara l-kwota tat-ton ta' Malta tiżdied bżieda storika għal pajjiżna. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajd fejn spjegat kif wara laqgħa b'suċċess mal-Kummissjoni Internazzjonali għall Konservazzjoni tat-Ton ġiet diskussa l-kwota tat-ton għall-Unjoni Ewropea għat-3 snin li ġejjin. Spjegat kif l-ewwel indikazzjoni juru li jista' jkun hemm żieda sostanzjali għal Malta ta' madwar 70 tunnellata li jfisser li Malta jista' jkollha kwota ta' aktar minn 500 tunnellata żieda meqjusa storika għal pajjiżna. Intqal kif din iż-żieda se tkun qed tiġi deċiża waqt in-negozjati li jsiru fuq livell Ewropew. Buġejja Sajd qalet kif dan is-suċċess fl-irkupru tat-ton seħ grazzi għas-sagrifiċċji tas-sajjieda Maltin u Ewropej tul is-snin waqt li rringrazzjat lill-uffiċjali tad-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura li kienu involuti b'mod attiv fil-proċess.